Il-waiting list tal-iswabs hija kważi ġimgħa u l-contact tracing qiegħed lura b'ġimgħa. Din hija stqarrija li għamel Martin Balzan, President tal-Assoċjazzjoni Tat-tobba, waqt intervent fil-programm NetLife fejn kompla jgħid li dan ifisser li n-numri ta' każijiet ġodda li qed jaraw ta' kuljum jaf ma jkunx qed jirrifletti l-gravità vera tas-sitwazzjoni. Balzan qal li dan se jkollu konsegwenzi serji fuq is-sistema tas-saħħa tagħna. Kif sejrin fil-ġranet li ġejjin jista' jkun li l-isptar jintela u ma jkunniex fejn poġġu n-nies. It-tabib Balzan li kienet jitkellem l-erba' meta kienu reġistrati kważi 660 każ ġdid għal minn barra iż-żieda ta' pazjenti li qed jidħlu l-isptar bil-COVID, hemm ukoll numru kbir ta' pazjenti l-aktar anzjani li qed jidħlu b'kundizzjonijiet mediċi oħra u s-sitwazzjoni għal daqstant qed issir aktar diffiċli. Martin Balzan qal li huwa importanti li fl-isptarijiet jittieħdu miżuri biex kemm jista' jkun jitbattlu s-sodod għaliex jekk le, l-isptar mhux se jkun jista' jibqa' jopera kif suppost aktar minn ftit ġranet oħra. Tul l-istess programm tkellem ukoll Stephen Spiteri, tabib u kelli ma' saħħa l-Partit Nazzjonalista li wkoll argumenta dwar il-bżonn li jittieħdu prekawzjonijiet biex jitnaqqas iċ-ċans li persuni jispiċċaw rikoverati l-isptar. Bħalissa t-tobba, n-nurses, il-paramediċi, il-frontliners kollha huma ħanuża l-kelma Maltija mbażwrin bl-ammont kbir ta' xogħol. Spiteri fakkar li s-sistema tas-saħħa tagħna trid tlaħħaq ma' nies morda bil-qalb, ma' inċidenti ta' kuljum, ma' operazzjonijiet ta' emerġenza fost l-oħrajn u appellam biex kulħadd jitlaqqam biex kemm jista' jkun evitat bżonn ta' sptar. Il-Deputat Nazzjonalista saħaq fuq l-importanza tal-ittestjar. L-ittestjar huwa kruċjali. Inti tkun taf persuna x'pożittiva billi tagħmlilha t-test. U hawnhekk it-test mhux qed isir f'ħin u f'waqtu. Hawnhekk qed ngħidu qed nitkellmu fuq 5 tim, 6 tim, 7 tim. F'dawk is-6 tim, 7 tim, persuna li ma tkunx taf li hija pożittiva, taf tibda tgħix, teqpa' tgħix il-ħajja normali tagħha u bekk tista' xxerred aktar il-virus. Spiteri qal li huwa għalhekk li qed ikun diffiċli titrażżan il-firxa f'pajjiżna u spjega li minħabba l-axkar żejjed morna minn pajjiż li kien ikkontrolla l-firxa għal pajjiż fejn il-virus qed jerġa' jinfirex b'mod maġġel. Dan minn barra l-ħafna persuni li qed jispiċċaw fi kwarantina għax ikunu ġew f'kuntatt ma' persuni pożittivi. Għalhekk huwa importanti li din il-firxa nsibulha kaptu għaliex inkella ħajżdied il-mart. ħajżidu l-omissjoni fl-isptar, ħanoħroq u stess fuq il-frontliners tiftakru. Nitkellmu fuq il-frontliners, diġà bdejna naraw it-tobba qed jibdew jħossu l-pressure fl-isptarijiet tagħna, fil-kuri primarji, fiċ-ċentri tas-saħħa, ħajkonna displacement kif diġà semmejt ta' operazzjonijiet importanti, ta' emerġenzi, ta' swali, ta' ITU. U wkoll ħajkonna problemi fuq il-postijiet tax-xogħol b'nuqqas ta' riżorsi li huma tant importanti. Spiteri fakkar dwar l-importanza li pajjiżna jżomm l-immunità li ntlaħqet billi jitħaffef il-proċess tat-tilqim tal-booster filwaqt li jissaħħaħ ukoll it-testjar u l-contact tracing biex kemm jista' jkun titrażżan il-firxa tal-pandemija.